L-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali qed tospita lil President tal-Kungress tal-Awtoritajiet Lokali u Reġjonali tal-Kunsill tal-Ewropa, Lindard Verbik. Is-Sur Verbik qed jakkumpanja lill-Orkestra Sinfonika Żagħżugħa ta' Almere mill-Olanda. Din l-orkestra hija magħmula minn aktar minn 80 żagħżugħ u żagħżugħa u hija meqjusa fost l-aqwa orkestri fl-Olanda. Matul iż-żjara tagħhom f'pajjiżna l-membri tal-orkestra se jtellgħu sensiela ta' kunċerti f'lukandi ewlenin. Id-dħul għal dawn il-kunċerti huwa b'xejn iżda qed tintalab donazzjoni għal għaqdiet filantropiċi fosthom il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali, Mario Fava, spjega ma' dan l-istazzjon li s-Sur Verbik xtaq jiltaqa' ma' rappreżentanti eletti lokali f'pajjiżna. Jemmen li bħala President tal-Kongress dawn għandhom ikollhom vuċi u għandhom ikunu fiċ-ċentru tal-ħidma li huma jagħmlu ma' residenti. Ġifieri anke fiż-żjara tiegħu jaqqad flimkien il-missjoni tiegħu ma' din l-orkestra ma wkoll anke li bħala President tal-Kongress tal-Kunsill tal-Ewropa anke jara li l-awtoritajiet lokali u reġjonali ġewwa pajjiżna jkunu qegħdin jingħataw l-arfien mistħoq u anke qiegħed jirrikonoxxi x-xogħol li dawn qegħdin jagħmlu. Huwa żied jispjega s-sinifikat ta' din l-attività. Meta wieħed iqis li l-Kungress tal-Awtoritajiet Lokali u Reġjonali tal-Kunsill tal-Ewropa fi Strasburgu huwa l-unika istituzzjoni li tħaddem il-prinċipji li jiffurmaw il-European Charter for Local and Self-Government li Malta irratifikat fl-1993. Tul iż-żjara tiegħu il-President tal-Kungress se jkollu laqgħa ta' kortesija mal-President ta' Malta George Vella.